inħajjaraw ma jaqtawx qalbhom ngħidulhom għamlu kuraġġ u jibdew jibdew il-kaptan jekk għandkom xi persuna b'diżabilità bħali. Dan l-appell ta' Duncan Fenech, raġel b'diżabilità li ilu għal dawn l-aħħar 3 snin jattendi servizzi ta' respite f'dar il-Kaptan. Sostnuta b'carriers imħarġu professjonali f'ambjent li ġelek tħossok parti minn familja, dar il-Kaptan toffri dan is-servizz ta' wens lil 250 persuna minn trabis anzjani u minn kull spettru tas-soċjetà. Ikolli ma min nitkellem nagħmel ħbieb ġodda. Kollox sew nagħmel ħbieb ġodda ekku. Dar il-Kaptan, imwaqfa 25 sena ilu, hija msejsa fuq id-dedikazzjoni u l-proattività mill-carers. Bħal Catherine Gallia, li bidbisima ma taqta' xejn tkellmet dwar l-attivitajiet varji li jiffurmaw il-ġurnata ta' dawn il-persuni. Ju minn suċ ukoll pinijiet ta' rikreazzjoni u mistrieħ. They enjoy it. Anka l-parents tagħhom ġieli għajdunna imma x'tagħmlulhom dan il-Kaptan biex they look so forward li jiġu hawn. Le, anka dik id-daqqa tagħhom tinutuhom. They are happy. Klim Catherine jiġdu Renato Arċidjakono, missier ta' tfajla b'diżabilità li jistqar li din id-dar għamlet differenza kbira f'ħajtu f'ħajjet martu. Jiddeskrivi l-ħin li t-tifla tqatt hemmhekk bħala vaganza, fejn ġenituri bħalu ta' tifla li teħtieġ tant u tant attenzjoni ikunu jistgħu fi kliemu jiċċarġjaw ruhom. Moħna mistrieħ żgur għax jafu eżatt x'għandhom jagħmlu issa drawa anki nħabba l-kondizzjoni tagħha jafu kif għandhom jikellmuha insomma u aħna moħħna mistrieħ li qiegħda hawnhekk that she is in good hands. Lilin mill-appell ta' kuraġġ ta' kull min tkellimna miegħu, Joseph Gerada, amministratur ta' dar il-Kaptan fl-Imtarfa, għandu appell għal ġenituri li qatt mesperjenzaw realtà ta' respite biex ma jħossuhomx ħatja. Fil-mument li l-ġenituri ma jkollhomx iżjed saħħa jieħdu ħsieb il-persuna b'diżabilità, ultimately ħadbati il-persuna b'diżabilità u ħadbati l-familja kollha. Għalhekk il-messaġġ huwa ta' kuraġġ iżjed milli għal dawk il-ġenituri li jagħmlu użu mis-servizz, għal dawk il-ġenituri li qatt biss lanqas provaw jersqu hawnhekk ejjew ħalli taraw ir-realtà u taqtawx qalbkom. Is-servizzi fih dan dar il-Kaptan iħallu timbru indelibbli f'ħajjet il-persuni b'diżabilità u xejn inqas fuq il-familji tagħhom u ġew rikonoxxuti permezz tal-Premju Ewropew għaċ-ċittadini, premju li jirrikonoxxi ħidmet id-dar li sservi ta' mudell soċjali laiku sekolari fejn individwu imma anke l-istat flimkien jipprovdu din l-għajnuna. It's a home away from home, għax qishom qegħdin id-dar. U jiena lija personali dejjem ngħid li huma jagħtuk mhux inti tagħtihom. Għax dik id-bissima tagħhom. Dik anka l-bonġu min jista' jgħidha u min ma jistax jgħidha anka bajnek tinduna. It makes you happy, they make your day.